Professor Kassar, l-ewwel nett nixtieq nirringrazzjak talli lqajt din l-istedina biex tiġi hawnhekk u tkellimna ftit dwar il-kantilena għalkemm mhux b'mod dirett, però b'affarijiet li huma relatati mal-kantilena. L-ewwel mistoqsija li xtaqt insaqsik hija taħseb li Pietro Kaxaru permezz tal-kantilena rid jipprova lil Malti ma kienx biss lingwa tat-taħdid iżda lingwa li setgħet tinkiteb u tieħu l-pożizzjoni tagħha bħal l-Isqalli u l-Latin li kienu lingwi użati uffiċjalment fil-kitba fi żmien il-Medjuevu? Personalment ma naħsibx li fis-seklu 15 meta kien qed jikteb Kaxaru kellu fi ħsieb illi il-lingwa itija perspettiva nazzjonali kif nifhmu biha llum, jiġifieri jiena naħseb illi iktar minn kollox hija mod ta' espressjoni u allura dana huwa Malti jgħix hawnhekk bniedem tal-lokal u għalkemm kien edukat, jiġifieri jfisser li kien jaf bla dubju jikteb bil-Latin anke l-fatt li kien notar fil-fatt juri dan u studja u allura anke jaf bl-Isqalli u jaf forsi b'xi ħaġa oħra wkoll b'xi lingwa oħra wkoll, imma jibqa' l-fatt li meta jesprimi ruħu jħoss il-bżonn illi jitkellem u jesprimi ruħu bil-Malti. U jiena naħseb illi dak huwa l-punt fundamentali li rridu nħarsu lejha din l-affari ġifieri. Punt ieħor li xtaqtek titkellem dwar huwa fi żmien il-Medjuevu nafu li kienet prattika komuni li l-letteratura l-aktar il-poeżija kienet tiġi reċitata fil-pubbliku biex speċi tagħti pjaċir lill-udjenza li dak iż-żmien kienet illetterata wkoll. Għalkemm il-kantilena ta' Kaxaru hija kompożizzjoni miktuba. Taħseb illi setet kienet titkanta jew tiġi reċitata u forsi Kaxaru semaħħa u speċi jiddeċieda li jiktibha? Ma hemm ebda evidenza li Kaxaru ikkopja minn xi ħadd ieħor, jista' jkun illi ikkomponiha hu. Però jidher jien hekk naħseb ukoll ġifieri li ikkomponiha hu. Però jidher illi dan il-fenomenu illi tiġi kantata u fil-fatt għalhekk naħseb illi hija magħrufa bħala kantilena, hija kantilena xi ħaġa li tkanta Anja. X'inhi Anja? Aħna llum il-ġurnata għandna l-Għana. Ġifieri l-Għana qiegħda hemm biex titkanta. Jiena nqisha mhux wisq differenti, ġifieri qed nagħmel issa forsi tqabbila daqsxejn waħda forsi li tidher daqsxejn waħda mhix xejn il-bogħod mir-realtà, però jiena naħseb illi isek qed tikteb il-lyrics ta' kanzunetta illum u inti tmur u toqgħod kanta, jiġifieri. Ovvjament il-mod kif tkanta il-kanzunetta kif tipprepara l-lyrics illum huwa differenti ħafna milli kif kienu jagħmlu dak iż-żmien, però jibqa' l-fatt illi jidher illi il-kant kien xi ħaġa li kien assoċjat ħafna mal-poeżija fl-antik u evidenza ta' dan naħseb illi tista' tmur lura anke fi żmien l-Odissea jew l-Iljada ta' Omeru stess li jidher almenu hemm min qiegħed jissuġġerixxi li dawn kienu jitkantaw. Issa dan qegħdin nitkellmu fuq perjodu li huma diversi mijiet qabel Kristu fi żmien il-Griegi u fi żmien Griegi arkaiċi ġifieri, mhux fi żmien Griegi klassiċi. Imbagħad għandek fattur ieħor. Għandna evidenza pereżempju tal-istejjer li hemm Iceland u anke Iceland għandek l-istess sitwazzjoni, ġifieri daw kienu Vikingi u nafu li daw il-Vikingi ovvjament Iceland iżimha magħha din huwa post mimli silġ, kienu jqattaw ħafna xhur ma jistgħux prattikament jagħmlu xeħlif jgħixu flimkien isajru u jagħmlu affarijiet u jieklu u jirrextaw l-istejjer u l-kant flimkien u allura hemm bis-saħħet hekk Iceland għandhom ħafna dettalji ta' dawn l-affarijiet. Evidenzi oħrajn illi kien ħareġ bihom Pari fil-żmien fil-bidu tas-seklu 20 juru wkoll sitwazzjoni simili f'dik li dak iż-żmien kienet il-Jugoslavja, illum tiġi naħat tal-Montenegro postijiet minn daw. Fejn ukoll hemmhekk għandek in-nies illi huma rajja essenzjalment
U ir-rajja l-istess kienu jqattaw ħafna żmien fit-transumanza, kienu jqattaw ħafna ħin man-naċ u mal-merħliet mal-mos tagħhom, u ovvjament hemmhekk ċirkostanzi bħal daw x'ħajqogħdu jagħmlu daw. Allura speċi kien ikollhom ħafna ħin għad dispożizzjoni biex joqogħdu jirrextaw, jkantaw, jqablu u jagħmlu affarijiet minn daw. Dina aħna ħafna drabi fis-soċjetà tal-lum forsi ninsew fattur fundamentali illi aħna tant aħna bombardjati b'kull forma ta' media, għandna mobiles ma jqfu qatt idoqqu eċemplu, għandna telefons fissati jew tad-dar il-ħin kollu għaddejjin, emails, internet, issa saru Facebook u Twitter u qasna x'fatta. Tant hemm minn dal-affarijiet, ġifieri bej it-television u bej hekk u ħin kollu kulħadd jiġri illi aħna m'għandniex ċans. Laqqas niklu flimkien u allura qas għadna nitkellmu kważi. Ir-riżultat ta' da xi ħaġa bħal mija l-poeżija, bħal huwa l-kant, m'għadux xi ħaġa kollettiva, aħna qegħdin nitilfu punt fundamentali illi allura qed ninsew illi daw in-nies kienu jkollhom ħafna ħin għad dispożizzjoni tagħhom u allura daw in-nies kienu jgħixu ħafna flimkien u allura kienu jesprimu ruħhom billi jgħannu u billi jagħmlu affarijiet minn daw. Jiena naħseb illi importanti ħafna li nifhmu il-kuntest soċjali tagħhom daw it-tip ta' letteratura. Għax dik hija waħda mir-raġunijiet il-letteratura mhix magħmula biex imbagħad tinkiteb fi ktieb ħalli mbagħad ikun hemm xi ħadd jixtri l-ktieb u joqgħod jaqra waħdu d-dar qabel jorqod fis-sodda pereżempju jew xi ħaġa ta' dal-mod, imma pjuttost kienet xi ħaġa kollettiva li jieħdu pjaċir biha bħala komunità, bħala grupp ta' nies. Speċi tittajt inti tpoġġi lilek innifsek lura fi żmien sabiex inti tifhem essenzjalment kif kienu jirreċitaw dawn il-poeżiji, mhux speċi kemm taqbad illum naqraw poeżija u waqafna hemmhekk, dawn kienu letteralment parti mill-ħajja tagħhom, speċi qisha wkoll il-poeżija. Bla dubju ta' xejn, il-poeżija kienet mod ta' espressjoni ta' nies li mhux neċessarjament ikunu letterati kbar, mhux neċessarjament, u dan ħafna drabi aħna ninsew li l-Homo sapiens, anke jekk ma jafx jikteb, anke jekk hu illetterat, dan għandu l-emozzjonijiet, ix-xewqat, il-karatteristiċi tiegħu jew tagħha bħala persuna. U jiena naħseb li dak hija fundamentali li inti tara persuna il-bniedem fil-komplessità kollha tiegħu jew tagħha. Allura inti trid tapprezzah il-bniedem anke l-emozzjonijiet. Aħna pereżempju nibku, nitqu, nieħdu pjaċir, niddejqu. U x'inhi l-poeżija? Għaliex tikteb il-poeżija? Mhux għax aħna għandna daw il-fatturi umani li kultant inħalluhom element ta' espressjoni, ġifieri jiena lija kważi fil-istat naturali tal-affarijiet il-poeżija hija safety valve. Fil-każ ta' Petru Kaxaru pereżempju dana jidher li waqgħatlu d-dar u qiegħed jibki għal fatt li ħakedda dan biex naħsumi li ħakedda biex ibena d-dar u issa waqgħet u allura la waqgħet ovvjament naħseb ħadd ma jieħu pjaċir, jiena naħseb illi jien naf hekk itmur in-nies ta' sentejlu għaw viċin tagħna l-Abruzzi kellhom terremot waqgħu ħafna djar, naħseb illi jekk niltaqgħu issa dal-aħħar kellna lill-Ġappuniżi wkoll. Jekk naħseb illi niltaqgħu ma' xi nies minn daw u nkellmuhom fuq l-emozzjonijiet tagħhom meta raw darhom taqa'. Naħseb aħna irid titgħaddi mill-esperjenza biex tapprezza. U dan huwa fattur uman li huwa fundamentali meta nidħlu fil-humanities. Aħna fil-humanities fis-sens kollu tiegħu, ġifieri l-art, il-letteratura, l-mużika, l-istorja kollha, ġifieri fil-kuntest kollu tagħha. Jekk aħna nitilfu l-aspett uman, tlifna l-aktar ħaġa essenzjali mill-istudju tal-humanities tal-arts, naħseb jien. Nibqgħu fuq l-istess xenarju. Meta f'Malta il-prattika kienet li l-poeżiji wkoll jiġu reċitati fil-pubbliku jidher ukoll li kienet ħaġa komuni fil-Medjuevu. Fil-fatt inti wkoll għamilt referenza għal żewġ poeżiji ta' Tommasio de Abrami li kien għallim tal-grammatika